Għaddejjin l-aħħar preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi li l-Partit Laburista se jtella matul il-jum tal-ħadd. Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun se jkun miftuħ għal pubbliku fejn għal madwar 12 sija sħaħ se jkun jista' jgawdi minn spettaklu mill-aqwa u jagħti d-donazzjonijiet tiegħu. Is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis fisser x'sar lejliet il-maratona. Għalissa dejjem bl-aħħar preparamenti, ovvjament involvi numru ta' volontira biex jarmaw u jippreparaw kemm għall-villaġġ tal-Milied kif ukoll għall-ispettaklu li ħajkun hawnhekk għadha għandna ġurnata twila ġifieri nibdew mis-sija ta' wara nofsinhar nibqgħu għaddejjin sal-11 jew nofs il-lejl. Matul il-jum il-pubbliku se jkollu wkoll opportunità li jiltaqa' mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat li se jkun preżenti flimkien mal-grupp parlamentari, diriġenti u uffiċjali oħra tal-partit. William Lewis appella l-ġenerożità tal-pubbliku f'dan il-jum. Il-Partit Laburista biex jopera għandu bżonn ammont sew ta' fondi u għalhekk din hija l-ġurnata li nkunu qed nistennew l-għajnuna tagħhom. Għalhekk nħeġġiġhom illi daw kollha li jixtiequ jiġu hawnhekk magħna biex isegwu l-ispettaklu kif ukoll ħajkonna villaġġ tal-Milied naqab differenza darba anke ħajkonna wirja ta' prasepi, jiġifieri min ħajjiġi ħajkun apparti li jintaqa' mal-amministrazzjoni tal-partit ikun ukoll qed isegwi affarijiet differenti u jidħol ukoll fl-atmosfera tal-Milied. Il-maratona ġbir ta' fondi se tibda fis-sija ta' wara nofsinhar u tkompli għaddejja sa tard filgħaxija.